culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew ninġabru għal dan il-mument ta' talb din il-qudiesa llum xtaqt li b'mod speċjali nitolbu għal dawk illi tfixklu, dbedu minn mal-mulej, tilfu t-triq biex isibu persuni fil-ħajja tagħhom li bl-imħabba ta' Ġesu Kristu jerġgħu lura għandek. Ejjew nitolbu għal dawn il-persuni kienu x'kienu ċ-ċirkustanzi li dbedu mit-twemmin tagħhom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqaddsa Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla ħanin li tista' kollox, fit-tieba tiegħek bijat minna kull awġ biex inkunu ħielsa fir-ruħ u fil-ġisem u naqduk bla xkiel ta' xejn. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ittra ta' San Pawlu Apostlu lil Filemon. Aziz, jien fraħt ħafna u qawwejt qalbi bl-imħabba li għandek għaliex hija l-qlub tal-qaddisin striħu fik. Għalhekk aktar milli nikmandak tagħmel li jeħtieġ, kif nista' nagħmel bwiċċi minn quddiem fi Kristu, jien nitolbok f'isem l-imħabba jiena Pawlu, raġel xwejjaħ u issa priġunier ta' Kristu Ġesu. Qiegħed nitolbok bil-ħerqa għal-ibni li jiena nissilt fil-ktajjen, għal Oneżimu, dak li darba lilek ma kien jiswielek għal xejn, imma li issa jiswielna kemm lilek u kemm lili. Jien battulek lura, lilu, bħalli kieku batlek qalbi stess. Xtaqt kieku żammejtu miegħi biex jien fil-ħabs għall-Evanġelju idur bija minn flokoku. Iżda ma rid nagħmel xejn mingħajr ma nara x'jidhirlek int biex l-opra tajba tiegħek ma tkunx għamilta bil-fors, imma tkun ħirġa mill-qalb. Għandu mnejn li għalhekk hu telaq minn miegħek għal ftit biex inti terġa' tiksbu lura għal dejjem. Mhux aktar bħala l-sir, imma xi ħaġa aktar minn il-sir, bħala ħuk għażiż. Għażiż fuq kollox għalija, imma kemm aktar għalik, skont id-dinja u skont il-mulej. Int mela, jekk int qalb waħda miegħi, ilqgħu bħalli kieku kont jien. Jekk naqsek f'xi ħaġa jew jekk għandu jagħtik, ixħed kollox fuqi. Bidi stess qiegħed nikteb, jiena, Pawlu, inħallsek, biex ma ngħidlekx li inti stess taf lilek innifsek lili. Iva hija, nitolbok
għamilli dan il-pjaċir minħabba fil-mulej, serraħ li qalbi fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Flimkien, ħini minn Alla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Il-mulej li jagħmel ħaq lill-maħqurin u jagħti l-ħobs lill-imġewħin. Il-mulej li jeħles lill-imjasrin. Flimkien, ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Il-mulej li jiftaħ għajnejn l-omja, il-mulej li jerfa lill-milwijin, il-mulej li jħobb lill-ġusti, il-mulej li ħares lill-barranin. Flimkien, ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. U li jżomm lill-iltim u lill-armla imma lill-ħżiena jħarbtilhom triqathom. Il-mulej isaltan għal dejjem, Alla tiegħek, Sion, minn nisel għal nisel. Flimkien, ħini minn falla ta' Ġakob isib l-għajnuna tiegħu. Jiena id-dilja intom il-frijaj, jgħid il-mulej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien il-Fariżej staqsew lil Ġesu meta kienet se tiġi s-saltna ta' Alla. U hu weġibhom: is-saltna ta' Alla ma tiġix b'sinjali li jidhru. Lanqas ħadd mhu se jgħid arawha hawn jew hemm. Għax araw is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Lid-disċipli tiegħu qalilhom: għad jiġi żmien meta tkunu tixtiequ taraw jum wieħed minn żmien bin il-bniedem u ma tarawhx. U jgħidulkom arawh hawnhu jew arawh hemmu, tmorrux tiġru warahom, għax bħalma berqat leħ u tiddi minn tarf għal ieħor tas-sema, hekk jidher bin il-bniedem nar il-jum tiegħu. Iżda qabel xejn u għandu jibati ħafna minn dan in-nisel u jkun miċħud minnu. Il-kelma tal-mulej. Tifir lilek Kristu. L-Evanġelju illi għadna kemm smajna llum jitkellem fuq is-saltna ta' Alla. Il-Fariżej staqsew lil Ġesu meta se tiġi din is-saltna ta' Alla. Ekku ma' din il-mistoqsija li għamlu l-Fariżej naqqat il-ħafna mistoqsijiet li bosta minna namlu lil Ġesu namlu fil-ħajja tagħna. Imma xi kultant namlu ħafna mistoqsijiet mingħajr ma nkunu lesti għat-tweġiba. Jew inkella namlu l-mistoqsijiet u nisimgħu t-tweġiba, imma mbagħad kollox jibqa' kif kien. U għalhekk illum anki qed nitolbu għal dawk li forsi tbedu mit-triq it-tajba, tbedu minn mal-mulej, u allura tbedu minn din is-saltna ta' Alla. Għaliex xi kultant jagħmlu l-mistoqsijiet imma xorta jibqgħu fejn huma. Jisimgħu t-tweġibiet imma ma jbidlux it-triq tagħhom. Jaraw lil ħaddieħor u jieħdu eżempju tajjeb u xorta ma jibdlux ħajjithom. U allura nridu nitolbu għalihom b'mod speċjali għax mhux li tagħmel il-mistoqsija imma li tittifhem it-tweġiba. Ġesu jgħidilhom is-saltna ta' Alla ma tiġix b'sinjali li jidhru. Mhux se jkun hemm xi affarijiet spettakolari, sinjali kbar illi jidhru. Daw li jqogħdu jfittxu s-sinjali jista' jkun li jibqgħu b'xiber imnieħer, jibqgħu b'xejn.
għax dawn is-sinjali ma jarawhomx, ma jsibuhomx. Jgħidilhom ukoll lanqas ma hu se jgħid xi ħadd araw hawn jew hemm, mhux xi bniedem kbir li jrid jidher fid-dinja dan, mhux xi ħaġa straordinarja li tiġri, mhux hekk, mhux arawha hawn jew araw hemm, ma tarajiex. Mela, x'qed jipprova jgħid Ġesu meta jgħidilhom għax araw is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Is-saltna ta' Alla mhux tistennija jew tara. Is-saltna ta' Alla tgħixha għax hija relazzjoni. Ir-relazzjoni tiegħek ma' Alla. Ġesu innifsu preżenti veru Alla u veru bniedem f'dak iż-żmien kien qed jgħidilhom araw, is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda, hawn jien, m'intomx tilqawni. Anzi qed tfittxuni biex tippruvaw tonżbuni. Jiena fostkom nallem u nwassal il-kelma tal-Missier. Jiena fostkom nagħmel il-mirakli. Jiena fostkom infejjaq il-morda. Jiena fostkom inkeċċi x-xjaten. Jien qiegħed hawn qudiemkom, is-saltna ta' Alla fostkom qiegħda. Aħna wkoll nistgħu ngħiduha fi żmienna llum. Ġesu Kristu li wedna jibqa' magħna u baqa' magħna fl-Ewkaristija. Jien fejn qed infittex is-saltna ta' Alla, din ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla. Kemm qed infittixha bis-serjetà. Ġesu li qed preżenti f'kull tabernaklu, f'kull kappella, knisja fid-dinja. Immaġinaw ftit jew ma nibqgħux naħsbu fuq ir-raħal tagħna biss u fuq pajjiżna biss. Iftaħ naqra il-ħsieb tiegħek, it-tabernaklu li qiegħed f'kull knisja madwar id-dinja kollha. It-tabernaklu li qiegħed hemmhekk għalija biex ninvista, biex inżur, biex nadura lil Ġesu fl-adorazzjoni, biex nitkellem miegħu fi-skiet. Għax is-saltna ta' Alla hija esperjenza iktar milli xi ħaġa li tmissa jew tara. Hija dak li inti tesperjenza fir-relazzjoni tiegħek ma' Alla fil-ħajja tiegħek ta' kuljum. F'kull qudiesa, il-ħobs u l-inbit li jinbidru fil-ġisem u d-demm ta' Ġesu. Li aħna wkoll anki mhux biss qiegħed magħna fl-Ewkaristija, imma nirċivuh ġewwa fina. Sakemm nibqgħu fil-grazzja ta' Alla u sakemm nersqu lejn l-Ewkaristija b'mod sewwi xieraq, aħna nsiru tabernaklu ħaj, miexi fit-triq. Kemm iżżomm inti dik il-preżenza ta' Ġesu fik mal-ġurnata? Kemm tfittixha? Dik hija s-saltna ta' Alla. Dik hija l-paċi li l-mulej jagħtik u l-paċi anke fl-inkwiet. Il-paċi anke fil-mart. Il-paċi anke meta l-affarijiet mhux sejrin sew. Illi inti tkun kapaċi tgħix anke dawk l-esperjenzi ma' Ġesu Kristu msalla palina fuq is-salib għax minn hemm għadda l-glorja, minn hemm ġabilna s-salvazzjoni. Dik hi s-saltna ta' Alla. Kemm jien qed infittex għalhekk dawn il-mumenti quddiem l-Ewkaristija? Kemm jien qed nirċievi l-Ġesu Ewkaristija? Kemm jien qiegħed nitlob allura lill-mulej Ġesu? Nesperjenza s-saltna ta' Alla anke meta jien indur lejn il-mulej u ngħidlu jiena midneb, jien fallejt, jien għamilt l-iżbalji. Għandi bżonn il-ħniena, għandi bżonn il-maħfra tiegħek u nersa lejn is-sagrament tar-rikonċiljazzjoni. Inti li forsi tbiegħed xi ftit, ipprova u tara kif tħossok aħjar. Hemm hija l-esperjenza tas-saltna ta' Alla fil-ħajja tagħna ta' kuljum li inti tfittex lill-mulej, li inti tagħmel l-għażliet it-tajba fuq it-tagħlim ta' Sidna Ġesu Kristu u li nħalli lilu jibdilni għal ħajja aħjar. Jien ħanamel ħilti, imma l-grazzja ta' Alla hija li tibdilni. Għandi bżonn nagħmel din l-esperjenza tas-saltna ta' Alla. U kif smajna anki fl-ewwel lezzjoni meta San Pawl jikteb lil Filemon u jitkellem fuq Onesimu, kemm għandna bżonn li nsibu nies fil-ħajja tagħna li jagħmlulna dan il-kuraġġ biex nerġgħu lura għand il-mulej. Inti li qed tisma' u mbiegħed ara min huma l-persuni li jtuk eżempju tajjeb,
li jistgħu bil-kelma tagħhom iresquk lura lejn il-mulej. Inti li qed tħossok tajjeb u qrib il-mulej, ara min huma dawk il-persuni tal-familja, ġirien jew oħrajn li tista' b'kelma tajba tressaq lura lejn il-mulej. Aħna mistednin ukoll bħalma kienu anki għaċċana il-Fariżej, aħna mistednin ukoll illi nfittxu din l-esperjenza, illi niskopru li verament is-saltna ta' Alla qiegħda fostna. Nistgħu nagħmlu l-esperjenza tal-mulej ħaj minkejja dak kollu u b'dak kollu li nkunu għaddejjin minnu. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Dejjem ikun imfaħħar. Jew issa inkomplu nitolbu l-mulej biex jgħin lilna u jressaq iktar persuni għal din ir-relazzjoni ta' mħabba, għal din is-saltna ta' Alla li tant jixtieq f'kull wieħed u waħda minna. Bil-mewt u l-qawmin tiegħu Kristu jagħtina l-qawwa li ngħixu kif kien jgħixu. Nitolbu lil Missier il-grazzja li jsib fina l-għaxqa tiegħu u wara kull talba ngħidu flimkien ejja mulej u ibqa' magħna. Ejja mulej u ibqa' magħna. Fil-Knisja, meta rrida tajba tagħha li tgħix il-Vanġelu jiċċedi għal kompromessi, nitolbu Ejja mulej u ibqa' magħna. Fid-dinja li qed tipprogramma dejjem iżjed futur mingħajrek, nitolbu Ejja mulej u ibqa' magħna. Fl-isptarijiet fejn id-dbatija ta' spiss iċċajpar il-fidi u titfi it-tama, nitolbu Ejja mulej u ibqa' magħna. Fid-djar tagħna mimlija b'kollox imma vojta mill-imħabba u t-talb, nitolbu Ejja mulej u ibqa' magħna. O Alla li għalik ma hemm xejn li ma jistax isir, għatina nitolbuk il-qawwa tal-Ispirtu Qaddis tiegħek sabiex insiru dejjem iżjed nixbħu lill-Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġid tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ħares bislim mulej lejn is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek biex naqilgħu btieba qaddisa l-frott tal-passjoni ta' ibnek li qegħdin inġeddu f'dan is-sagrament bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex int bibnek il-għażiż bħalma oġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek ridt iġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-lejjaq kollha jaqduk u l-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. Aħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewit.
imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħa il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ek ukoll wara li klaħa il-kalċi, reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu xorbu minnu l-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Inroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokwan nitolbu l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu, mal-Isqfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Apostli, mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew flimkien bil-qalb ngħidu t-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, u la ddaħħalniex fil-ġrib, iżdeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw l-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi. La tħarisx lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha islim u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ejjew nagħtu sinjal ta' paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Dan u l-ħaruf ta' Alla, dan u li jneħħi dnubiet tad-dinja. Ħen dawk mistiedna l-din l-ikla tal-ħaruf, mulej. Mulej, ma jisqolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolb. Inroddu lek ħajr mulej, għat qarbina mqazza li bija saħħaħtna, bħalma mlejtna b'din il-qawwa tas-sema, hekk ukoll fit-tjieba tiegħek, għati l-Ispiritu Qaddis tiegħek biex tibqa' fina sal-aħħar il-grazzja ta' ħajja sinċiera bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Inbirku l-mulej u nroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-Qudies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma urina li inti jomna li kisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. U Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru tad-dawl meta Sidna Ġesu Kristu tgħammed fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib
izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kimbirka inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u sejjaħ għall-indiema. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrilna d-nubietna, palma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun liben tiegħek bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna. Ħarisna minn nar tal-infern, ħu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Ir-raba misteru tad-dawl, meta Sidna Ġesu Kristu tbiddel quddiem l-apostli fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif issemek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, affrilna d-nubietna, palma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fissija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa,
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna. Ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Il-ħames misteru tad-dawl. Meta Sidna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija it-tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi salt nagħtek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, affrilna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna li jisma' it-talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu aħfrilna dnubietna. Ħarisna min-nar tal-infern, hu l-ġenna l-erwieħ kollha, speċjalment dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slima lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna, slima lik. Lilek ingħajtu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu,
f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa u għall-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smewiet, jitqades ismek tiġi saltnatek ikun li tritin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubitna palma nafru lil minuħati għalina u la daħannix fit-tiġrib izdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulejmija kim birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fissija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi lilhom. Jistrieħu huma fil-paċi. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qattal tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddisa Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tar-Rużarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Afrilna nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati li l-naqaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem. U bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, intlaqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen.
Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-Ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazju Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu lill-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek l-kbir Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza u Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe, arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.